Insellmilkom, illum l-erba' 21 ta' April, festa ta' Sant Anselmu, isqof u duttur tal-Knisja. Nilqakom għall-Qudiesa u r-Rużarju immexxija minn Patri Stephen Borge, Franġiskan konventwali li ġie ordnat saċerdot 8 snin ilu. Fl-Evanġelu tal-lum Ġesu jgħidilna li r-rieda tal-missier hi li kull min jara lill-liben u jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Ejja int, mulej Alla tiegħi, u għallem lil qalbi fejn u kif tfittxek, fejn u kif issibek. L-isem tal-Missier u tal-Ben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sina Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għadra l-Ispiritu Santu tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Hu tirna f'nuqqasijiet tagħna, ix-xejn tagħna, niċċelebraw dan mister qaddisa kif jixraq. Int mulej lil-qajt b'imħabba kbira l-indiema ta' Pietru. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Int li wet il-ġenna l-ħalil tajjeb, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li tidħol għalina mitinbin quddiem il-missier, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina lista kollox, jaffrinna d-dubjietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Iqef mulej mal-familja tiegħek u l-dawk li jogħġbok tagħtihom il-grazzja tal-fidi, għatihom ukoll sem għal dejjem fil-qawmien ta' ibnek l-waħdini. Ġesu Kristu Sina li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Bdew ixxandru il-kelma kull fejn marru. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Dak iż-żmien qamet persekuzzjoni kbira kontra l-Knisja ta' Ġerusalemm. Barra mill-Apostli kulħadd xteret fl-artijiet tal-Ludija u tas-Samarija. Xi rġiel twajba difnu lil Stiefnu u bkew ħafna. Sadattant Sawl kien qiegħed jagħmel ħerba mill-Knisja. Kien jidħol minn dar għal oħra, jaqbad irġiel u nisa u jitfaħħom il-ħabs. Imma dawk li xterdu bdew ixxandru l-kelma kull fejn marru. Filippu niżel f'belt tas-Samarija u xandar lil Kristu lin-nies tagħha. Il-fulol tan-nies b'fehma waħda kienu joqogħdu attenti għal dak li kien jgħidilhom Filippu, meta kienu jisimgħuh u jaraw il-mirakli li kien jagħmel. Kien hemm nies maħkuma mill-ispirti ħżiena u dawn bajjad kbir kienu joħorġu minn ħafna minnhom. U ħafna nies oħrajn mifluġa jew tsopob kienu jitfewqu. U kien hemm ferħ kbir f'dik il-belt. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien għajtu bil-ferħ lil Alla bnedmin tad-dinja kollha. Flimkien għajtu bil-ferħ lil Alla bnedmin tad-dinja kollha. Għajtu bil-ferħ lil Alla bnedmin tad-dinja kollha. Għannu s-sebħ ta' ismu, xandru s-sebħ u tifħir tiegħu. Għajdu lil Alla kemm int tal-biża' femilek. Flimkien għajtu bil-ferħ lil Alla bnedmin tad-dinja kollha. L-art kollha tagħtik qima, tannilek u tanni lill-ismek. Ejjew araw l-emejjel ta' Alla tal-biża' femilu fost il-bnedmin. Flimkien, għajtu bil-ferħ lil Alla bnedmin tad-dinja kollha. Biddel il-baħar fart nixfa, għaddew bil-mixi minn nofs ix-xmara.
Għalhekk nifirħu bih u jissaltan bil-kobor tiegħu għal dejjem. Flimkien għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Min jemmen fl-iben ikollu l-ħajja ta' dejjem jgħid il-mulej u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: jienu il-ħobż tal-ħajja, min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ, u min jemmen fija ma jkun qatt bil-għaġġ. Imma jien ġejtilkom li għalkemm rajtuni ma mentunix. Dak kollha li jagħtini missieri jiġu għandi, u min jiġi għandi ma nkeċċieħx il-barra, għax jiena nżilt mis-sema, mhux biex nagħmel ir-rieda tiegħi, imma r-rieda ta' min bagħatni. Iżda r-rieda ta' min bagħatni hija din, li jiena ma nitlef xejn minn dak kollu li tani. Iżda li nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Din hi ta' bil-ħaq ir-rieda ta' missieri. Li kull min jara lill-liben u jemmen fih, ikollu l-ħajja ta' dejjem. U jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Il-kelma tal-mulej. Ifħir lilek Kristu. Ħuti, jekk wieħed forsi hekk ikun fejn il-baħar u jkollu biċċa ħobż tal-Malti bil-kunserva ton ta' żejt tinżillu għażel. U propju dik il-biċċa ħobż taqtalu kull ġuħ li jkollu. Ma jkollu ftit xejn iktar. Imma llum il-Vanġelu jgħidilna li hu l-ħobż, li huwa iktar minn dik il-ħobż tal-Malti. Li forsi il-ħobż tal-Malti huwa tlada jaqbtek il-ġuħ u xorta tmut. Imma l-ħobż li jtina Ġesu li huwa lilu nnifsu jtina l-ħajja ta' dejjem. Huwa l-ħobż li jibqa' l dejjem. X'inhu huwa dan il-ħobż ħuti? Hija dik l-esperjenza li għamlet dik is-Samaritana fejn il-bir. Li Ġesu qalilha jienu l-ilma lejjum illi ma jtik qatt il-għaġġ. U propju vera ħuti, dik is-Samaritana, dik il-mara hekk fejn il-bir għamlet esperjenza ta' Ġesu personali tiegħu. Għamlet ħajta kollha tfittex is-sens fil-ħajja. Għamlet ħajta kollha tfittex il-veru mħabba. Imma propju hemm dik il-laqa intaqat ma' Ġesu u sabet il-veru imħabba. Kemm verament ħanna ħuti wkoll irridu verament li narfu din il-vera mħabba, dan il-veru ħobż. U tgħidu li imma jekk verament ikoll din l-esperjenza ta' Ġesu li huwa l-ħobż, ikolli iktar dwejjeq fil-ħajja tiegħi. Ngħaddi esperjenzi ta' anke delużjoni u fallimenti u żgur tgħaddi. Aħna l-umanità hemm tibqa', ma jneħħilniex il-mara l-umanità. L-umanità hemm tibqa'. Esperjenzi ta' kriżijiet, ta' dwejjaq ikollna wkoll. U jerġgħu jiġu fil-ħajja tagħna. Imma b'differenza ħuti. La darba jiena jkolli l-fiduċja falla, fiduċja f'dan Ġesu, hekk dak id-dwejjaq ma jibqax fija. Ikolli nara bajn differenti. L-esperjenza tidher bajn differenti. L-esperjenza ta' dwejjaq, ta' kriżi, terġa' toħodni qrib Ġesu. U hekk hija differenza. Ma toħodnix għall-mewt ngħid jiena daqshekk ħajti, spiċċat ħajti. Twassalni għal dik il-mewt. Le. L-esperjenzi li huma diffiċli jwasluni biex nerġa' nirritorna għal Ġesu. Ngħid ħaġa mmur għandu. Għax hu meta jien kont imdejjaq u serraħni. U qawwi l-qalbi. Għalhekk
U stess jgħidilna jienu il-ħobs tal-ħajja. Jikkonferma din Ġesu li huwa l-ħobs tal-ħajja. Mhux jiena, għalhekk jiena ma nista' nagħmel xejn biex inneħħi d-dwejjaq tiegħi biex nagħmel ħajti, imma jiena irid naraf lilu fil-ħajja tiegħi. U x'irid nagħmel ħuti biex jiena verament hekk nibqa' nemmen fih u nagħmel ħajti ma' Ġesu. U stess jagħtina l-eżempju. Ġesu kull filgħodu kien iqum u jkun maqut mal-Missier fit-talb tiegħu. U hekk uħuti aħna mistednin biex nagħmlu dan. Illi aħna nkunu maqudin fit-talb ma' Ġesu. It-talb hija arma, hija strument biex ili nkun maqut ma' Ġesu. Bħal dik id-dilja jkun maqud ma' t-sok. Ejja nibqgħu maqudin ma' t-sok. Hekk ħalli nibqgħu nieħdu dik il-ħajja minnu. U il-ħajja. U il-ħajja. Jekk jiena naqata minnu nixxef immut. U hekk jirnexxieli ħuti jekk jiena nibqa' maqut miegħu jirnexxieli inħobb, naħfer għax hemm irid naslu mbagħad fl-aħħar mill-aħħar. Hija diffiċli li taħfer iva, hija diffiċli. Imma mhux bil-ħila tiegħi, nerġa' ngħid, mhux jien il-ħobs. Imma huwa Ġesu huwa l-ħobs. Bil-ħila tiegħu jirnexxieli, bil-qawwa tiegħu jirnexxieli. Jirnexxieli li naħfer, jirnexxieli li nħobb. Għax jiena bħala umanità ma nafx inħobb kif iħobb Ġesu. Ġesu ħabni billi ta' ħajtu għalija. U hekk naraw ukoll fil-qaddisin ħuti li daw irnexxielhom jaslu f'din l-istorja tagħhom illi jirnexxielhom illi jagħtu ħajjithom għal Ġesu. Jingħataw anke għall-oħrajn. Ejjew ħuti għalhekk mela nkunu mqogħdin miegħu ma' Ġesu nippruvaw nfittxu illi fil-ħajja tagħna nagħmlu din l-esperjenza ta' Ġesu li nibqgħu maqudin miegħu permezz tat-talb. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Nitolbu l-Alla l-Missier ħuti biex aħna ngħixu bil-fidi f'ibnu Ġesu Kristu li ħabna u ta' ħajtu għalina. U wedna il-ħajja ta' dejjem fir-ran tagħna li ngħixuh fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Nitolbu biex l-Ispiritu jiġbor flimkien fil-għaqda il dawk kollha li jistqarru li Ġesu huwa l-mulej. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Biex l-ebda bniedem ma jsofri inġustament minħabba t-twemmin reliġjuż tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Biex kulħadd isib ix-xogħol li għalih għandu id-dritt u l-ħaddiema li jħarsu lejn l-impjieg tagħhom bħala mezz li bih jitqazzu u jwettqu r-rieda tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Biex aħna wkoll ngħixu b'konvinzjoni li diġà ninsabu fil-ħajja ta' dejjem jekk nagħtu widena l-kelma ta' Kristu u nemmnu fih. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għal morda hekk li jinsabu anke fl-isptarijiet, hekk anke li jmorru barra minn xtutna biex jieħdu trattament, hekk nitolbu għalihom sabiex il-mulej tihom il-qawwa tiegħu jimlihom bil-mħabba tiegħu. Ħalli minkejja li jaraw li forsi l-esperjenza hija diffiċli u li forsi twassal għal dak li ma jridux huma, imma xorta Ġesu jibqa' jakkompanjhom, jibqa' jwassalhom għal verament li huwa il-ħobs tal-ħajja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla, dawwalna bid-dija ta' ibnek Ġesu li qam il-mewt u b'din l-Ewkaristija qawwina fil-fidwa li huwa kisbilna b'demmu. Bl-istess Kristu sina. Amen.
Itolbu ħuti, għalek servizju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qalmu lej minn dejk tifir glor ta' ismu ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-għid iqalluna dejjem ħalli nroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla jeda u tkun rina għajn ta' ferħ bla tmiem. Bi Kristus jina. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuk ħajr mulej għala tagħna. Hekk sewwaw xieraq. Sewa xieraq tas-sew tajb u taġid għas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem nistqarru glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'da żmien li fih ġie s-sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għid tagħna. Huwa qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi u ġedet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf. U raġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk dal-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jiżġulek innu ta' glorja u bla jeda jitennulek. Qaddis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bi glorja tiegħek. Osanna fil-għolja ta' smewiet. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, wasanna fil-għolja ta' smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' qudusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Spiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sina Ġesu Kristu. Li meta kien sirina talina ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam, ta' disċipju tiegħu qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, ġrat il-ħajr, ta' disċipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċ demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xxiret għalikom huwa l-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan bit-tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Ħuti, dan huwa il-misteru tal-fidi. Aħru l-mew tiegħek mulej xandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sina Ġesu Kristu. Nofrurek mejl-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni. Rudulek ħajr għaliex għoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispiritu Santu jaqqadna f'sem wieħed li naħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Zakar ma l-Knisja tiegħek imxer mad-dinja kollha u wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Xtaqof tagħna Charles u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna illi ratu tagħna tal-qawmien, ftakar fil-mejtin eżistana. Daħħalhom quddiemek fid-dawl seb tiegħek. Ħenna lina nkunu nitolbuk mulej, għatina wkoll il-wirt tal-ħajja dejjem flimkien mal-Verġna Mqazza Omm Alla Marija, Marġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qadisin kollha li jgħixu fil-birja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamilna magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu u ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek għal l-missier jista' kollox. Flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Jew issa ħuti bħala komunità waħda nisranija fiduċja sħiħa lejn Ġesu Kristu hekk li huwa l-ħobs tal-ħajja
jitolbu dik it-talba li huwa stess sallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna n-nubietna bħalma naħfru min huwa ħaterina. U la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda eħlisna minn kull deni. Eħlisna turbuk minn kull deni. Għatina fi tjieba ħna tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħielsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew tamaw fil-miġja ta' Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Ixtijak jassaltna l-qawwa l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim ma fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Ejjew issew nagħtu sinjal ta' paċi li xulxin. Paċi magħkom. ħaruf talla li tneħħed bit dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħed bit dinja ħenna lina. ħaruf talla tneħħed bit dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok sabiex tqarbina bil-saddem tiegħek. Ma tkunx ikkodanna tiegħi. Iżda aħna kbira. Huti, dan huwa l-ħaruf talla. Dan li jneħħi n-nubiet dinja. Ħejjin aħna li mistiedna għall-ikla ta' dan il-ħaruf. Mulej, ma jistħollix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis kelma waħda u ruħi jkunu fejqa. Il-ġisem qudiem ta' Kristu jħarsuna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Isma' mulej tal-btana biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li biha ċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u jgħinuna għall-ħena ta' dejjem. Bi Kristus jina. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. U l-Mresi kollox jibirikna jħarisna il-missier u l-Iben u l-Ispiritu u s-Santu. Amen. Imbirku l-mulej nroddu ħajr lill-Alla. L-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu u s-Santu. Amen. Alla tana smatab tana l-lesena u għafmana. Gloria l-Missier u l-Iben tal-Ispiritu u s-Santu. Kif il-bidu u s-saw dejjem, jibqa dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, uri li inti jomna, għalek isma tal-btana. Ġesu twila talina li tikun jemlek tijek bħalna. U Ġesu tija jaħfirna d-bietna, ersem nar tal-infern. U ġena l-ruħ kolla, speċa minn għandhom bżon tal-ħnina tijek. Nikku tiplaw fil-misteru tal-glorja, fl-ewwel misteru, meta sina Ġesu Kristu għamin bejn l-imwiet. Missierna li jinti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi salat ngħatek, ikun li trid kif is-sema u hekk fl-art. U b'sna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubbietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Li malik Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Li malik Marija, bil-grazzi minn jom lejmijek, bil-kinti fost nisa u bjek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Gloria al Messir, u l-Ben u l-Spiritu Santo. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, uri li inti jomna l-eksmitab tagħna. Ġesu twilet għalina jrid tkun nek tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħek jaħfirna tbidna el-sinar tal-infern. U ġena l-ruħ kollha, speċjalment dak għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ikkontemplaw it-tieni misteru tal-glorja, meta sina Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saret natek, ikun li trid int kif is-sema u gda fl-art. Obstinta kull-jum għatina l-lum, aħfrinna d-dubbietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, indaħannix fit tiġrib iż-żeħlisna mid-deni ammen. Li malik Marija bil-grazzi minn u lejmijek, bil-kinti fost in-nisa u mbjek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Li malik Marija bil-grazzi minn u lejmijek, bil-kinti fost in-nisa u mbjek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Li malik Marija bil-grazzi minn u lejmijek, bil-kinti fost in-nisa u mbjek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Li malik Marija bil-grazzi minn u lejmijek, bil-kinti fost in-nisa u mbjek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Li malik Marija bil-grazzi minn u lejmijek, bil-kinti fost in-nisa u mbjek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Li malik Marija bil-grazzi minn u lejmijek, bil-kinti fost in-nisa u mbjek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Li malik Marija bil-grazzi minn u lejmijek, bil-kinti fost in-nisa u mbjek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Li malik Marija bil-grazzi minn u lejmijek, bil-kinti fost in-nisa u mbjek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Li malik Marija bil-grazzi minn u lejmijek, bil-kinti fost in-nisa u mbjek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Li malik Marija bil-grazzi minn u lejmijek, bil-kinti fost in-nisa u mbjek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Gloria al Messir, u l-Ben u l-Spiritu Kif Santo. kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, uri li inti jomna għalek isma tal-btana. Ġesu twilet għalina rrid tkun minnek tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħek jaħfirna tbidna eħlis nar tal-infern u l-ġena l-ewwel kollha, speċjalment dak għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ikkontemplaw fit-tielet misterju tal-glorja. Meta stina Ġesu Kristu bat l-Spiritu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saret natek, ikun li trid int kif is-sema u gda fl-art. Obstinta kull-jum għatina l-lum, aħfrinna d-nubbietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħannix fit tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Li malik Marija bil-grazzi minn u lejmijek, bil-kinti fost in-nisa u mbjek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Li malik Marija bil-grazzi minn u lejmijek, bil-kinti fost in-nisa u mbjek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Li malik Marija bil-grazzi minn u lejmijek, bil-kinti fost in-nisa u mbjek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Li malik Marija bil-grazzi minn u lejmijek, bil-kinti fost in-nisa u mbjek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Li malik Marija bil-grazzi minn u lejmijek, bil-kinti fost in-nisa u mbjek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Li malik Marija mimlija bil-grazzja minn u lejmijek, bil-kinti fost in-nisa u mbjek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Li malik Marija mimlija bil-grazzja minn lejmijek, bil-kinti fost in-nisa u mbjek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Li malik Marija mimlija bil-grazzja minn lejmijek, bil-kinti fost in-nisa u mbjek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Li malik Marija mimlija bil-grazzja minn lejmijek, bil-kinti fost in-nisa u mbjek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Li malik Marija mimlija bil-grazzja minn lejmijek,
imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja għal-Messier u lill-Ibn u l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem tad-dejjem Amen. Marija Santisma, uri li inti jomna, għalek isma tal-btana. Ġesu twilet għalina rrid tkun mlek tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfirna u tbietna l-istminar tal-infern. U ġena l-ura kollha, speċjalment għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Dik żgħar niktub law fir-raba' misteru tal-glorja. Meta Sidna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikkun li trid int kif is-sema u kda fl-art. Obsida kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħat jalina, daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Li malik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Li malik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Il-Malik Marija mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Il-Malik Marija mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Il-Malik Marija mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Il-Malik Marija mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Il-Malik Marija mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Il-Malik Marija mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Il-Malik Marija mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Il-Malik Marija mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja għal-Messier u lill-Ibn u l-Ispiritu Kif Santu. kien il-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem tad-dejjem Amen. Marija Santisma, uri li inti jomna, għalek isma tal-btana. Ġesu twilet għalina rrid tkun mlek tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfirna u tbietna l-istminar tal-infern u ġena l-ruħ kollha, speċjalment dak li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkuntempla fil-ħames u l-aħħar misteru tal-glorja, meta Sidna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikkun li trid int kif is-sema u hekk da fl-art. Obsita kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħat jalina, iddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Il-Malik Marija mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Il-Malik Marija mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Il-Malik Marija mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Il-Malik Marija mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Il-Malik Marija mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Il-Malik Marija mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Il-Malik Marija mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Il-Malik Marija mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Il-Malik Marija mimlija bil-grazzja il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qadisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen.
Ima lik Marija, mnija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Brik inti fost in-nisa u bijek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla toppalina mitimbin, issa u fissija tal-mew tana amme. Glorja l-Missir u ben Spiritus Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, uri li inti jomna, għalek isma tal-btana. Ġesu twiela tal-lina rridkum nek tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħi għafrinna u tbietna il-sminar tal-infern. U ġeneru rekolla speċa minn għandhom bżonn taħnina tiegħek. Salve Regina. Slima lik sultana, om tal-ħnina, ħajja ħelwa ta' matana. Slima lik najdu, Lilek jinajtu għalli xaħnatu rufnati u li-teba. Lilek jitnidu, għana nibku, nolfu dan l-witta d-muħ. Ejja mela, Mela fatana, dawarina dawk lajnin tijak tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament il-ġesu frott imbirek tal-ġuftijak, oħanina, opija, oħelwa, Verġni Marija. Għabżuniet tal-Papa. Missirna l-inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġ sal-tnatek, ikuli tritient kif is-sema għda fl-art. Obsna kull-jum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma naffru l-minuħat jalina, id-daħannix fit-tġrib iż-zeħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bil-grazzi minn jom lejmijek. Brik inti fost in-nisa u bijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mew tana amen. Glorja l-Missir u ben Spiritus Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għabżuniet tal-birħ tal-Bukatorju. Missirna l-inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġ sal-tnatek, ikuli tritient kif is-sema għda fl-art. Obsna kull-jum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma naffru l-minuħat jalina, id-daħannix fit-tġrib iż-zeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzi minn jom lejmijek. Brik inti fost in-nisa u bijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mew tana amen. Glorja l-Missir u ben Spiritus Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għatijom u mlej mistriħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. ruf islim, Amen. mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il tal-btana, Kristu il-qattal btana, Missir eternalla, enna lina, Ibnalla fdejt id-dinja, enna lina, Spiritu qaddis Alla, enna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, enna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xeba ta' ġbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, ta' grazzja Alla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, l-żiet safja, itlob għalina, l-żiet nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tsoħol imħabba, itlob għalina, tal-ħaġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li sa' kull qima, itlob għalina, xebba li sa' kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-dusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bitu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Spiritu Santo, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kawkba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-metimbin, itlob għalina, warax tal-mniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġeli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mis-semnar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana tal-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talat neħdu bitta dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talat neħdu bitta dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talat neħdu bitta dinja, enna lina, itlob rina qadisom malla,
biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza Glorjuża Marija dejjem Verġni ikunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu l-għena ta' dejjem. Bi Kristus Sidna. Amen. Talba San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u nastis tad-demonju. Irrasnu Alla tolbuk bil-ħerqa, inti l-qawwa fost il-qtajja tas-sema. Jitfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti jeżina l-oħra li jġerew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Nitolbu. U għallek da sakrament tal-ħġeb ħalejtina t-tifkija tal-passjoni tijek. Għatina tolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tijek. Ek li nħossu fina bla jeda dak li bħetidna l-fidwa tijek. Inti teħxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb għaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu Santismu sagrament tal-artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraglitu, imbirek l-kbira u malla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Umm. Imbirek San Ġusepp Għarus Kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qadisin kollha tiegħu.
Ir-riżarju u l-barka sagramentali wasluna fit-tmiem dan il-mument ta' talb għallum. Infakkarkom li min jixtieq jordna minn qabel il-5 volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Scicluna u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' Ħabib. Il-ktieb jintbatilkom direttament id-dar matul ix-xahar ta' Mejju. Grazzi tal-li kontu magħna, insellmilkom.